Din mhux l-uniku każ f'Għawdex fuq droga. Jiena għamilt ukoll domanda parlamentari li qed nistenna risposta tagħha mingħand il-Ministru tal-Intern relatat ukoll ma' każ ta' droga minn pulizija, dak iż-żmien kien pulizija, sitwazzjoni li ġrat is-sena li għaddiet ġo dan il-pajjiż fejn pulizija partikolari li jiena għamilt id-domanda dwaru inqabad Għawdex bid-droga u jiena saqsejt lill-Ministru jekk dan hux veru inqabad ġo bar f'Għawdex, f'ħanut f'Għawdex, jitniżżel Malta biex isir l-statement u ma nħareġ xejn mill-pulizija. Sajna l-informazzjoni li għandi li dan il-persuna huwa xi ħadd ukoll li rrid jiġi kkaverjat, però jien għamilt id-domandi għallum u kif ikolli it-tweġibiet, nistennew it-tweġibiet u nimxu. Però dan jiena tajt dettalji u saqsejt il-Ministru jikkonferma li dan l-istess pulizija pereżempju kien stazzjonat fl-Assa tal-Mosta, għamel żmien on forced leave u saqsejt x'pass ittieħdu mill-korp tal-pulizija da jidher li allura ara itlaq ħalli ma tibqax fil-korp tal-pulizija, itlaq ħalli ma tibqax uffiċjal pubbliku. Kollox imut fuq ruħommu. Imma ovvjament mhux hekk l-affarijiet jisiru.